Fl-2015 meta l-Awditur Ġenerali għamel l-ewwel rapport tiegħu kien hemm 83 ċentru tal-ħarsien tat-tfal jipparteċipaw fl-iskema tal-Gvern Taċ-Childcare b'xejn. Din is-sena dawn telgħu għal 136 bit-tfal li attendu irdoppjaw minn 2700 tifel u tifla għal 6300 tifel u tifla li qed igawdu minn childcare b'xejn li ma' programm il-Gvern investa mal-20 miljun fis-sena. Fir-rapport tiegħu għal din is-sena l-Awditur Ġenerali qal li dawn iċ-ċifri joħorġu biċ-ċar li ċ-ċentri qed iżommu b'mod rigorus mar-regoli dwar kemm kull ċentru jakkomoda tfal. Fl-2018 kien hemm mal-126 żjara. Tant li sal-bidu tal-2019 kull ċentru kellu minn tal-inqas żjara li assigurat li jinżamm il-livell meħtieġ. Illum il-ġurnata iċ-ċentri jkunu mħarsa mill-qrib mill-uffiċjali tal-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-xogħol li anki jagħmlu spezzjonijiet fuq il-post meta l-affarijiet ma jkunux qed isiru kif suppost jew meta jkun hemm suspett. L-Awditur Ġenerali tenna li jinsab sodisfatt li teżisti sistema online biex tiffaċilita l-proċess tal-applikazzjonijiet. Apparti dan kollu jingħata wkoll 10% bonus għal sitwazzjonijiet ta' emerġenza u 20 siegħa ta' vjaġġar minn u lejn ix-xogħol. Sas-sena l-oħra l-assentejiżmu sewa lill-Gvern 5 miljun euro u huwa meta wieħed ifalli aktar minn 25% li jintalab iħallas għan-nuqqas ta' attendenza minkejja li jkun ibbukkja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.